Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu n-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom, illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati minn l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimmi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent dina is-sitwazzjoni. L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. F'isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Fil-bidu ta' din qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla biex nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Inti t-triq li twassalna int il-Missier mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti l-ħajja li biha ngħixu fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna drubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Iqaf mulej mal-qaddejja tiegħek u xerred dejjem tewbitek fuq kull min jitolbok. Ġeddet u ħares kull ma joġob lilek f'dawk li bġieħ tagħhom jarfuk bħala ħalliq u mexxej. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tan-Numri. F'dak iż-żmien, Ulied Iżrael ukoll bdew jibku u jgħidu min se jitmana l-laħam. Niftakru l-ħut li konna niklu fl-Eġittu b'xejn, il-ħjar, il-bettieħ, il-kurrat, il-basal u t-tewm. U issa bil-ġuħ, għajnejna ma jarawx ħlief il-manna. U l-manna kienet tixbaħ iż-żerrija tal-kosbor u l-lewn ir-raża. Il-poplu kien jixteret jiġbora u jilaqtuha u mbagħad jitħnuha bil-mitħna jew jisħquha fil-meris. Kienu jsajruha fil-borma u jagħmluha f'tajjar. U t-toma tagħha kienet bħal tal-aġina maħduma biż-żejt. U meta bil-lejl kienet taqa' nida fuq il-kamp, kienet taqa' magħha il-manna wkoll. Mosè sema l-poplu jibki familja familja. Kulħadd f'bib it-tinda tiegħu. Il-mulej xelb illa kbira u Mosè inkwita. U Mosè staqsa lill-mulej, għala inkwetajt il-qaddej tiegħek. Jaqgħu ma sibtx grazzja quddiemek biex abbejtni bil-pis ta' dan il-poplu? Forsi jien ġibt fġufi dan il-poplu kollu? Forsi wellittu jien biex tgħidli ġorru fiħdanek bħalma l-imradda ġor tarbija fiħdana sakemm twaslu fl-art li tħlift li tatija lill-missirijiethom? Imnejn se nġib jien il-laħam biex nagħtih lill-poplu kollu li qegħdin jibkulu jgħiduli għatina laħam x'niklu. Ma niflaħx jien waħdi l-pis ta' dan il-poplu kollu, tqilu wisq għalija.
jekk inta timxi hekk miegħi, oqtolni. Jekk sibt grazzja quddiemek, ma narax id-deni tiegħi. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Il-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma ridx jaf bija, għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex imxew skont il-femiet tagħhom flimkien, għannu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fit-triqati, minnu fih innizzel l-dewwa tagħhom, id indawwar fuq dawk li huma kontrihom. Flimkien għandu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Dawk li joboduhom jersqu jitkaxkru qudiemhom, din tkun xortihom għal dejjem, u lilhom nitmagħhom b'qamħ mill-aħjar, nxebbaħħom blasel mill-blat. Flimkien għandu bil-ferħ lill-Alla qawwa tagħna. Rabbi, int liben ta' Alla, inti s-sultan ta' Izrael. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. Wara li l-folla kielet Ġesu minnu fih ġiel id-disċipli jitilgħu fuq id-dajsa u jmorru qablu x-xatt ieħor sakemm jibgħat lin-nies. Wara li bat lin-nies tela waħdu fuq l-għoljiet biex jitlob. X'insar fil-għaxija kienu għaddew hemm fuq waħdu. Id-dajsa kienet diġà f'nofs il-baħar titħabat mal-mewġ għax kellhom ir-riħ kontra tagħhom. Fir-reba' sara tal-lejl mar li n-naħa tagħhom miexi fuq il-baħar u marawh miexi fuq il-baħar u twewru dan xi fantażma qalu u qabdu jgħidu bil-biża'. Iżdu minnu fih kellimhom u qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. Wieġeb Pietru qallu mulej jekk huwa int ordna li niġi ħdejk fuq l-ilma. Ejja, qallu Ġesu. Pietru niżel mid-dajsa u qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Iżda meta ra li r-riħ kien qawwi beża' ħabat jereq u beda jgħajjat u jgħid salvani mulej. Malajr Ġesu mettidu qabdu qallu bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Meta mbagħad it-tnejn telgħu fid-dajsa, ir-riħ waqaf. Dawk li kienu fid-dajsa nxteħtu imuh u qalulu tassew inti bin Alla. Qasmu għan-naħa l-oħra u marru fl-art ta' Ġenezzaret. In-nies ta' marfuħ u xerdu l-aħbar ma' dawk l-inħawi kollha, dew resqulu qudiemu l-morda kollha u jitolbuh iħallihom imissulu mqar tar fil-libsa u dawk kollha li messewh fiequ. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Mulej jekk huwa int ordnali niġi ħdejk fuq l-ilma. Dana kien il-kliem li qal Pietru lil Ġesu f'din il-ġrajja li għadna kif smajna meta Ġesu kien qed jimxi fuq il-baħar u għal-bidu id-disċipli li kienu fid-dajsa jitħabtu mal-mewġ bir-riħ kontra tagħhom ħasbu li dan kien xi fantażma. Imma Ġesu qalilhom għamlu l-qalb jiena hu tibżgħu xejn. U kien kif għalhekk illi Pietru rrid illi jmur ħdeh. Bħalma Ġesu miexi fuq il-baħar, hekk jgħid lil Pietru u dan jimxi fuq il-baħar u jasal saħdeħ.
Nafu li Pietru kien dejjem żbukkat u kultant naqra prożontus ukoll u mal-ewwel jidħol għaliha. U hawnhekk għalhekk rrid illi mal-kelma ta' Ġesu u wkoll jibda miexi fuq u fil-fatt hekk sar, fil-fatt meta Ġesu qallu ejja naqraw Pietru niżel mid-dajsa, qabad jimxi fuq l-ilma u jersaq lejn Ġesu. Imma bax ġara, f'daqqa waħda ħabat jereq. U għaliex ħabat jereq? Jien nixtieqkom tinnutaw għaliex f'din il-ġrajja. Meta Pietru ħares lejn Ġesu u l-ħarsa tiegħu kienet fuqu u lest biex jagħmel li jgħidlu, beda miexi fuq il-baħar risaq leħ. Il-mument li flok ħares lejn Ġesu beda jħares lejn il-mewġ bir-riħ qawwi u dan imlih bil-biża' beda nieżel l-isfel, beda jereq. Araw id-differenza. Meta ħarstu flok baqgħet fuq Ġesu li qed jgħidlu biex jersaq leħ u jagħtih din il-qawwa. Flok hekk beda jħares lejn dak li qed jiġri madwaru, il-baħar ir-riħ u jintela bil-biża' hemmhekk beda jereq. U nafu li hemmhekk imbagħad qal lil Ġesu salvani, salvani mulej. U Ġesu mettidu, qabdu u salvaħ. U Ġesu jgħidlu xi ħaġa hawnhekk illi dejjem jinsisti fuqha. Aw jgħidlu bniedem ta' fidi żgħira għaliex iddubitajt. Ġesu dejjem jenfasizza il-fidi. Niftakru dik il-ġraja l-oħra ukoll fil-baħar, ukoll meta kien ir-riħ, meta id-dixxipli kienu fuq id-dajsa u Ġesu kien rieqed fid-dajsa u d-dixxipli kienu qalulu mal se nintilfu. Inti Ġesu mhux xejn għalik li se nintilfu. U Ġesu kien qalilhom dal-biża' kollu għaliex, mela m'għandkomx fidi. Dejjem Ġesu jenfasizza l-fidi. U hemm diversi ġrajiet oħra, niftakru pereżempju dik il-mara illi kienet ilha marida għal snin u marret mis-sittlu tar fil-libsa. U Ġesu kien qalilha għamel il-qalb binti il-fidi tiegħek fejqitek. U dak il-lebrus illi Ġesu fejqu kien qallu il-fidi tiegħek salvatek. U niftakru l-Ġesu wkoll meta kien ġie dak iċ-ċenturjun jitolbu ifejja l-qaddej tiegħu qallhom qartejt kelma waħda u Ġesu kien qal tassew li f'ħadd f'Iżrael ma sibt fidi bħal din. Illa li Ġesu dejjem hekk jenfasizza il-fidi li tagħmel id-differenza kollha fil-ħajja. U għalhekk dan huwa l-messaġġ importanti li qed jagħti lilna llum. Aħna kultant insibu ruħna qisna Pietru f'din il-ġraja tal-lum. Illi il-mument li aħna ħarsu lejn Ġesu u minnu nirċivu l-qawwa u nkomplu ħallu lilu jispirana fil-ħajja tagħna nimxu l-qudiem. Imma l-mument li nħarsu lejn madwarna u nibdew naraw iċ-ċirkustanzi diffiċli tal-ħajja, il-mewġ tal-ħajja u nieqfu hemm nintlew bil-biża' u verament inħossuna qed nerqu. U għalhekk Ġesu jistedinna biex aħna inqedu dejjem il-ħarsa tagħna fih u nħallu lilu jmexxina. U meta insibu ruħna bħal Pietru qisu ċirkustanzi qed jirkbuna u nħossuna qed nerqu, tajjeb li nagħmlu dik it-talba ta' Pietru, salvani mulej, salvani. Aħna nafu li Ġesu bħal m'għamel ma' Pietru magħna wkoll fil-ħajja tagħna immettidu biex joħroġna, biex jakkumpanjana, biex isalvana.
Din hija t-talba li nixtieq li nagħmlu llum fid-dawl ta' din il-kelma tiegħu, nitolbu l-mulej l-ewwel biex isaħħaħ fina il-fidi, jgħinna biex aħna ħarsitna tkun dejjem fih is-Salvatur tagħna, dak illi imexxina l-qudiem fil-ħajja tagħna, b'konvinzjoni li jekk aħna għandna lilu żgur qatt mhux se jħallina nerqu. Jew issa nresqu tal-bit tagħna lil Alla b'fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina. Kun mulej mal-Knisja tiegħek għejna biex tkompli twassal il-bxara tajba ta' mħabbtek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej biex issaħħaħ fina il-fidi. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għejna mulej biex aħna niftakru dejjem li inti is-Salvatur tagħna li takkumpanjana f'ħajjitna u qatt ma tħallina nerqu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbuk mulej għal-morda kollha fid-djar tagħhom jew fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbuk biex isibu l-għajnuna kollha li jeħtieġu fil-mart tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk biex aħna dejjem narfu inħarsu nozzu l-ħajja f'kull waqt tagħha mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal aktar vokazzjonijiet, aktar nies li jwieġbu għas-sejħa tiegħek biex jimxu warajk fil-ħajja saċerdotali u reliġjuża. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk iż-żgħażagħ li kellhom esperjenza sabiħa fi Lisbona l-Portugal flimkien mal-Papa fil-jum dinji taż-żgħażagħ. Nitolbu biex din l-esperjenza tkomplitejnhom ħalli jimpenjaw ruħhom fil-Knisja, foqsma differenti fil-Knisja, ħalli jġibu it-tiġdid li inti trid fil-Knisja tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu mulej għal dawk li għaddew għal-ħajja ta' dejjem, speċjalment dawn l-aħħar jiem biex intilqahom fi ħdanek tagħti l-faraġġ lill-familjari tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna il-qattal qed nagħmlullek illum u żommna dejjem fi mħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, għamel li aħna wkoll inkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej u ma'kom. miegħek ukoll. Nerfu lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nizzu ħaj l-mulej għallatana. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis għalla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr bi Kristus idna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk ma nqaddisin u l-anġi kollha nfaħruk u ntennulek bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Ożanna fil-għoli tas-smewwiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, Ożanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti lajn ta' kull dosija, qaddes għalhekk nitolbuk tal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs gratti l-ħajr, qasam tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kullu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħa il-kalċi reġa' ratti l-ħajr tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jxeret għalikom u l-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Kull darba li niklu dal-ħobs u nixorbu dal-kalċi inħabru l-mewt tiegħek mulej sa ma tiġi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni rroddulek ħajr għax jogħġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Antommi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll futna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Alla Marija ma' San Ġusepp, mal-Apostol qaddisin kollha li jgħixu fi ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu. Jingħata lilek Alla mis-seli tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħal-uliet tal-istess missier tagħna, missierna li inti fl-ismawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema ntafar, ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dobietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la daħħanix fit-tiġrib, iżeħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa l-glorja l dejjem. Muli Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha,
int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Ħaruf talla Li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi tnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħin jindawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu, ibqa' għejn dejjem u lejl dawk li tajjex bid-don tas-sema. U kif qatt ma teda tagħmlilhom il-ġid għatihom ukoll jkun jistħoqilhom il-fidwa ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru nixu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Cicluna issa jinsab għal bejgħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq il-website knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fost il-ħidma intensiva li għandha l-Knisja u Malta fejn jidħlu in-nies imġarba u li bihom tipprova tara kif se tgħinhom. Illum ħsibna wkoll kif se nkunu ta' għajnuna anke permezz ta' din l-opra soċjali, mhux is-soltu ta' ħanut li fil-fatt huwa miġmuħ minn affarijiet il-bies speċjalment li ġejjin b'donazzjonijiet minn in-nies stess. U li fil-fatt il-ħtiegħu
se jmorru kollha anki għal nies li għandhom bżonn l-għajnuna. L-iskop tal-ħanut huwa li nagħmlu ħwejjeġ available għall pubbliku bi prezz baxx biex dawk il-bżonnijiet li hemm fil-komunità jiġu indirizzati mara l-komunità qed tgħin il-komunità stess. Hemm ukoll element tal-ambjent li minħabba li qed nerġgħu niċċirkolaw ħwejjeġ li kieku kienu ħajmorru għar-rimi meta fir-realtà huma tajbin qed ngħinu wkoll l-ambjent f'din is-sitwazzjoni. L-isem tal-missin, tal-eben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna, sbattal tagħna, ħlesenna u għafmana, glorja l-missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki smattal tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna, ħarista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Konsidraw l-ewwel misteru minn tal-lifer, meta l-Anġel Gabriel ħabbar Sitna Marija għalli kellha tkun omm Alla. Missirna li inti fis-semawiti taqdis ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għaliki smattal tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi għafrilna d-nubitna ħarista min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tieni misteru minn tal-fer meta Sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-semawiti taqdis ismek jiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-molejmiek ma kien fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u Alla tlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewt tagħna, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. It-tielet misteru minn tal-fer, meta Sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Gloria al-Missir li benu l-Spiritu Santu. Kif kien fil-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrilna d-nubitna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misterju minn tal-fer, meta Sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-semawiti tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidha fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-nubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen. Slima lik Marija, bi grazza mimlija l-mulej miegħek, mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija Umalla tlapalina mit-timbin, issa u fissija tal-mewtana, amen.
Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, eħlista minna tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Il-ħames misteri minn tal-fer. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawiti ta' desismet jiġi saltnatek, ikulli tritint kif is-samek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina l-lum aħfrilna ġnubitna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla tlopalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrin ladnu bitna, eħlista min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajjaħ l-ewwa u ta' matana. Slima lik lilek ingħajtu, għaliex aħna t-torufnati li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu f'dan l-wiet ta' dmuħ. Ejja mela, avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-torufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa,
Missirna li inti fis-semawti taqdis ismek tiġi saltnatek ikkun li trid int kif is-semek da fl-ard. خبزنا ta' kuljum atina llum għafrilna dunubitna bħalma naħfru lil minuħati għalina la daħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa birek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija u mallat l-opalina mitimbin issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien fil-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem amen. Għal-ħutna tal-purgatorju għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jisruma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qajt tal-btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om il-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob għalina. Om li zjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera ta' qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-mitimbin. Itlob għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla minar l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruftalla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisom Alla. Biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sa Mikeel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa inti l-aqwa fost il-tajja tas-sema itfa' il-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern l-xitan u l-ispirti kollha l-oħra illi jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miek Kristu trawwem bħala raġel adult. Omqaddes Giuseppi, kun missiera għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen.
San Giuseppe, itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turroccu, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin, protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. nitolbu. U Alla li f'dan is-sakrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħetilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirka l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem mażis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.